Inġbarna hawnhekk illum biex flimkien niċċelebraw is-sagrifiċċju tal-Qudiesa, l-ikbar talba għalina l-insara. F'din it-talba hekk qawwija u ħajja, illum ser jingħata wkoll l-ordinazzjoni presbiterali li Djaknu Patri Elija ta' Ġesu Msallab mill-Parroċċja tal-Visitazzjoni l-Arb u l-ordinazzjoni djakonali lis-Seminarista Mario Merċieqa mill-Parroċċja ta' Marija Assunta il-Katedral. Permezz tal-ordinazzjoni presbiterali, is-saċerdot għandu sehem mill-awtorità li biha Kristu nnifsu jibni, jqaddes u jmexxi l-ġisem tiegħu. Id-dilka tal-Ispiritu Santu timmarka l-presbiteru b'karattru spiritwali li ma jitħassarx u tagħtih xebħ ma' Kristu saċerdot biex ikun jista' jaqdi l-missjoni tiegħu fl-isem ta' Kristu ir-Ras. Il-kelma djaknu tfisser għaddej. Din l-ordinazzjoni timmarkah b'sinjal li jagħmlu f'xebħ ma' Kristu, jiġifieri għaddej ta' kulħadd. Fil-fatt, fost id-dmirijiet ta' djaknu, insibu li jassisti lill-isqof u lill-presbiteri fiċ-ċelebrazzjoni tal-misteri qaddisa l-aktar tal-Ewkaristija, li jqarben u jassisti għażwieġ u jbierku, li jipproklama l-Evanġelju fil-waqt li hu stess jgħixu u jippritkaħ bl-eżempju tiegħu u fuq kollox li jiddedika ruħu għal kull qadi ta' mħabba. Għalhekk nistedinkom inqumu bil-wieqfa sabiex nagħtu bidu għal konċelebrazzjoni pontifikali.
Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Il-paċi ma'kum. U jalla l-ferħ ta' Kristu illi jimla dill-Assembleja Liturġika illum jimli l-qlubkom poplu Alla. Bir-raġun għandna għaliex nifirħu li l-mulej raġa ftakar fina u batilna dawn iż-żewġ irġiel. Wieħed ħalli jirċievi l-ordnej tal-presbiterat u l-ieħor l-ordnej tad-djakunat. Hija festa valur miżjud din is-sena. Għaliex wieħed mill-kandidati Patri Elija ta' Ġesu Msallab mhux biss huwa wild din id-djoċesej imma wkoll huwa iben ta' familja reliġjuża tal-Ordinej Terezjan insellimlek Aziz Provinċjal u l-aħwa l-qegħdin hawn magħna. Jien nixtieq li l-preżenza ta' Patri Elija mhux biss tqanqalna ħalli nitolbu għalenija ħalli l-mulej jibqa' jiftakar fina jipprovdilna saċerdoti tajbin. Imma wkoll ħalli nitolbu biex il-ħajja reliġjuża tkompli tkun fjura li tiftaħ anke f'dejn id-djoċesej, anke f'din il-gżira. U meta ngħid il-ħajja reliġjuża nifhem iż-żewġ rami tagħha, sew il-fera maskilej kif ukoll il-fera femminilej, is-surijiet. Toħdu biex lajtlej eżistijaj. Il-preżenza tar-reliġjużej fostna. Għax ma jkunx l-Ispirtu Santu illi jagħmel dak il-miraklu li jagħmel fl-istorja ta' Eżekjel jien ma tantx nara futur. Ngħidu b'ħafna rispett u qima lejn il-ħajja reliġjuża, tant kemm nuża u kemm nixtieqha tibqa' warda tfewwaħ f'dil knisja. Ħutej ejjew flimkien narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lil Alla l-imbierek. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħutej li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emejl, bil-ħallejt dmirijieti tiegħi bl-ikbar tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġel u l-qadisin kollha u lilkom ħutej tolbu għalija l-mulejja Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti għamilt lil-ibnek il-waħdieni il-qassis il-kbejru ta' dejjem. Għati l-għajnuna lil dawk li huwa għażel bħala ministri u amministraturi tal-misteri tiegħek biex jaqdu bil-fedeltà kollha l-uffiċċju li jaċċettaw. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla, li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. U ġietni l-kelma tal-mulej u qalli: qabel ma sawwartek fil-ġuf għaraftek, qabel ma ħriġt minn ħdan ommok ikkonsagrajtek, jien għedtek profeta fuq il-ġnus. Jien weġibt: Sidi mulej, ma nafx nitkellem, għadni żgħir. U l-mulej weġibni: tgħid għadni żgħir, inti tmur fejn nibatek u tgħid kull ma nordnalek. La tibżax minnhom għax jien miegħek biex neħilsek. Oraklu tal-mulej. U l-mulej ħareġ idu u messli fommi u qalli l-mulej: ara, għedlek klimi fuq fommok. Ara, jien illum għedtek fuq il-ġnus u s-saltniet biex taqta u tġarraf, biex teqret u tħott, biex tibni u tħawwel. Il-kelma tal-mulej. Il-kalċi jimbirek u għaxika tad-dem ta' Kristu. Il-kalċi jimbirek u għaxika tad-dem ta' Kristu. Flimkien. Il-kalċi jimbirek u għaxika tad-dem ta' Kristu. Il-kalċi jimbirek u għaxika tad-dem ta' Kristu. Il-mulej jiftakar fina u flimkien. Il-kalċi jimbirek u għaxika tad-dem ta' Kristu. Il-kalċi jimbirek u għaxika tad-dem ta' Kristu. Jibirek il-dawk li jibżow kif birek li żar kollha, ibirek li l-kbar ukoll. Flimkien. Il-kalċi jimbirek u għaxika tad-dem ta' Kristu. Il-kalċi jimbirek u għaxika tad-dem ta' Kristu. Mhumiex il-mejtin li faħru lil-mulej u anqas wieħed minn dawk li fiskit jisibu kien. Flimkien. Il-kalċi jimbirek u għaxika tad-dem ta' Kristu.
il-kalċi jimbirek huwa xirka tad-dem ta' Kristu. Imma aħna li nbirku lil-mulej, aħna nfaħru lil-mulej min issa u għal-dejjem. Flimkien. Kalċi jimbirek huwa xirka tad-dem ta' Kristu. Il-kalċi jimbirek huwa xirka tad-dem ta' Kristu. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti. Inħeġġeġkom jien, il-priġunier tal-mulej, biex timxu sewwa skont is-sejħa li bija kontum sejħin, billi bl-umiltà kollha, bil-ħlewwa u bis-sabar, taħmlu u tħobbu lil xulxin. Ħabirku biex iżommu spirtu wieħed b'rabta taslim, ġisem wieħed u ruħ waħda, l-istess kif kontum sejħa għal tama waħda, mulej wieħed, fidi waħda, mamudija waħda, Alla wieħed u missier ta' kulħadd, li hu fuq kulħadd, b'kulħadd u f'kulħadd. Lil kull wieħed minna Alla tagħna l-grazzja skont il-qies tad-don ta' Kristu. U huwa dak li ta' lil xi wħud li jkunu apostli, lil xi wħud profeti, lil xi wħud evanġelisti, lil xi wħud rajja u malmin. Hekk jitrawmu l-qaddisin għax-xogħol tal-ħidma tagħhom għall-bini tal-ġisem ta' Kristu. Sakemm aħna l-koll naslu biex insiru ħaġa waħda fil-fidi u fl-arfin tal-iben Alla. Insiru raġel mamul fl-aħjar ta' żmienu. U hekk isseħħ il-milja ta' Kristu. Il-kelma tal-mulej.
Il-mulej ma'kom. Arim il-Evangelju skont San Luqa. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret ħaffef lejlolijiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil Elizabetta. Mali Elizabetta semmet lil Marija s-selmela, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha. U Elizabetta ntliet bl-Ispirtu Santu u nfexxet fajta kbira u qalet: Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan li il-mulej tiġi għandi? Għax ara, ma li smajt f'udnejja leħen it-tislima tiegħek. It-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, ħinja dik li jemnet li jseħħ kull ma bat jgħidilha l-mulej. Imbagħad qalet Marija: Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi. Għaxu xeħet għajneħ fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, min issa l-qudiem kull nisa li sejjaħ li ħinja, għax is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddisu l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wara l-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla ċkejknin. Mela b'kull ġid lil minnu bil-ġuħ u l-onja bathom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael qaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Bħalma wiegħed lil missrijietna b'risq Abram u nislu għal dejjem. Marija baqgħet ma' Elizabetta għal 3 xhur. U mbagħad reġgħet lura lejn dara. Il-kelma tal-mulej. Nibqew bil-wieqfa biex nirċievu l-barka bil-kelma tal-Alla. Jersaq dak li se jkun ordnat djaknu. Mario Merċieqa, mill-parroċċa tal-Katedral tal-Assunta Viktorja. Rettur, naf illi issegwi inti u it-tim tiegħek mill-qrib lis-seminaristi tagħna u li żżommni marraf dwar
il-progress ta' kull wieħed minnhom. Però f'dejn iċ-ċelebrazzjoni solenni nixtieqek tgħidli quddiem il-poplu talla jekk taf jistħoqlux li nagħtih dan id-don. Missier jiena nixħed li sar stħarriġ fuqu fost il-poplu Nisrani instemet il-fema ta' kull min kien fid-dmir li jagħti l-parir tiegħu fuqu u minn dan kollu instab li hu jistħoqlu l-ordinazzjoni. Bil-għajnuna tal-Mulej Alla u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu aħna nażlu lil dan ħuna Marju għall-ordnej tad-djakunat. Jersaq dak li se jkun ordinat presbiteru, Patrielija ta' Ġesu Msallab, tal-Ordni tal-Karmelitani Skalzi. Hawn jien. Reverendissimo Padre, la Santa Madre Chiesa chiede che questo nostro fratello sia ordinato presbitero. Sei certo che ne sia degno? Dalle informazioni raccolte presso il popolo cristiano e secondo il giudizio di coloro che ne hanno curato la formazione, posso attestare che ne sia degno. Accolgo la tua parola e con l'aiuto di Dio e di Gesù Cristo nostro Salvatore noi scegliamo questo nostro fratello per l'ordine del presbiterato. Irroddu ħaj lill-Alla. Għaddejs kbejr tal-Knisja Ortodossa Russa, San Serafejn minn Sarov, semmejtilkom fl-aħħar ittra pastorali li qsamt magħkom, magħruf bħala dak li kellu qalbu ħuġġieġa, darba staqsa lid-dixxieplu maħbub tiegħu Nikola x'inhu l-iskop tal-ħajja nisranija. U Nikola wieġbu nitlob, insowm, nisar u nipprova ngħix sewwa. Imma Serafejn fissirlu illi it-talb, is-sawm, is-sariet, il-prattiċi reliġjużi l-oħra għalkemm huma tajba mhumiex lan tal-ħajja nisranija, għaliex lan veru tan-nisrani huwa li jikseb l-Ispirtu Santu ta' Alla. Min-naħa l-oħra, it-talb, is-sawm, is-sariet, il-karità u kull azzjoni tajba oħra li wieħed jagħmel f'isem Ġesu huma biss mezzi biex wieħed jikseb l-Ispirtu Santu. Żomm f'moħħok jgħid San Serafin li hija biss azzjoni tajba li wieħed jagħmel f'isem Kristu li kapaċi tenna niksbu il-frott tal-Ispirtu. Il-ġejt li jsejr f'isem Kristu mhux biss jenna biex neqelew il-glorja fil-ħajja li ġejja, imma minn hawn stess jimla lill-bniedem bil-grazzja tal-Ispirtu Santu. Kif naqraw fil-Vanġelu
Alla ma jagħtejx l-Ispirtu tiegħu bil-kejl. Il-missier iħobb lill-liben u ħalla kollox f'idejh. U jkompli jgħidlu fil-parabola tal-10 tfajliet verġinej, dawk il-5 li naqqashom iż-żejt huma simbolu ta' dawk li jonqoshom l-Ispirtu Santu. Huma boloħ għax ma ħasbux biex ikollhom il-virtujiet li huma grazzja tal-Ispirtu Santu li mingħajru ħadd ma jista' isalva. Wieħed mill-missirijiet tad-deżert, Anton il-Gbejjer, kiteb hekk lil sħabu l-irħieb: ir-rieda ta' Alla hi perfetta għax tgħin lill-bnedmejn biex isalvaw u tallimhom biex jagħmlu is-sewwa unikament bilan li jakkwistaw l-Ispirtu Santu li huwa teżor etern li fid-dinja ma' l-ebda ġejt ikbar minnu. Kemm nixtieq ħabib ta' Alla item jgħid dan Serafejn lil Nikola. Kemm nixtieq ħabib ta' Alla li f'din id-dinja int timtela bl-Ispirtu Santu. Kemm nixtieq ħabib ta' Alla li inti ssejb dil-lajn ta' grazzja li ma taqtaqat u li jint kontinwament tistaqsi lilek innifsek l-Ispirtu Santu qiegħed fija. Dan hu li nixtieq lilkom ħbieb ta' Alla li llum bil-qawwa tal-Ispirtu Santu int Patri Elija ta' Ġesu imsallab ser tirċievi d-don tal-Presbiterat u inti Marju ser jingħatalek id-don tad-djakunat. Nixtieqilkom li tkunu mimlija bl-Ispirtu Santu. U kif tgħallem Santa Teresa minn Avila, mingħajr l-Ispirtu Santu u l-imħabba tiegħu li tqabbad u tibdel kull sforz li jagħmel il-bniedem biex ikun perfett imur fil-baħ. Il-prattiċi axxettiċi u l-impenn biex il-bniedem jikkonvertej, partikolarment f'dak li għandu x'jaqsam fl-imġiba morali, iħallu frott biss u biss jekk ikun hemm l-Ispirtu Santu. It-tisħib tagħkom fl-ordni sagri, it-tnejn li intom fi grad differenti, sejjer ipoġġikom f'kuntatt għal kollox speċjali mal-Ewkaristija li hija s-sagrament per eċċellenza tas-sagrament tal-imħabba. U għalhekk sinjal qawwi tal-Ispirtu Santu li jinżel fuqna. Huwa fl-Ewkaristija li sal-aħħar ta' żmien Ġesu ikompli bil-missjoni tiegħu jammidna fl-Ispirtu u n-nar. Dakinhar li waqqaf l-Ewkaristija, Ġesu għamel tnejjida quddiem il-maħbubin tiegħu. Jien nitlob lill-missier li jew jagħtikom difensur biex jibqa' magħkom għal dejjem. Dakinhar li l-missieru Ġesu jitolbu: Missier, irrejt li l-imħabba li bija ħabbejtni l-Ispirtu allura ikun fihom u jiena fihom. Huwa permezz tal-Ewkaristija li l-missier iwieġeb għat-talba ta' ibnu il-maħbub. Huwa fl-Ewkaristija illi Kristu rxost jgħaddi l-Ispirtu Santu lill-maħbubin tiegħu kif għamel nhar Għejt fil-għaxija. Ħudu l-Ispirtu Santu. Meta Ġesu waqqaf l-Ewkaristija fiċ-ċenaklu
Fit-talba saċerdotali huwa stqar lill-missier li l-glorja li inti tajtni jien tajta lilhom. San Girgor Nissenu jittraduċi din is-sentenza b'dan il-kliem. L-Ispirtu Santu li inti tajtni jien tajtu lilhom. U l-missirijiet tal-Knisja isejħu l-umanità ta' Ġesu Ewkaristiku bħala il-vażett tal-alabastru mimli bil-fwieħa tal-Ispirtu Santu. Fuq is-salib dan il-vażett tal-alabastru tkisser meta l-ġisem tal-kurċifiss tkisser bil-mewt u l-Ispirtu Santu ħareġ minnu u kif dakinhar tad-dilka li saret f'Betanja il-fwieħa imliet id-dar kollha, hekk imtliet il-Knisja u l-umanità bl-Ispirtu ta' Kristu. Hemm rabta bejn l-Ispirtu Santu u l-maħfra tad-dnubiet. F'talba profonda li nsibu fil-Knisja tal-Vant miktuba sa mill-ewwel seklu mid-dixxiepli tal-Apostlu San Tomas naqraw hekk. Ejja mulej tiegħi, l-Ispirtu tiegħek jistrieħ fuq din l-offerta, iberika u jqaddisha biex tiswilna għal maħfra tad-dnubiet. Ninħelsu mid-djun tagħna u niksbu tama qawwija fil-qawmien mill-imwiet. Fil-Knisja Griega iżommu li l-Ewkaristija l-Ispirtu Santu jibdel id-doni, jitħallat magħhom u jimlihom biex aħna neqelew il-maħfra tad-dnubiet. Min-naħa l-oħra anke Sant'Ambroġ jgħallem illi kull darba li nixorbu mill-kalċej nirċievu il-maħfra tad-dnubiet u nimtlew bl-Ispirtu Santu. Fil-liturġija ta' San Ġagbu fil-fatt għandna din it-talba qawwija u espressiva. Ħa il-kalċej, ikkonsagrah, birku, imlieħ bl-Ispirtu Santu u taħ lid-dixxiepli tiegħu u qal ħudu ixorbu il-koll minn dan. San Efrem tas-Sirja li sejħulu l-arpa ta' Alla ħallilna din it-talba sabiħa. Int kont nar u spirtu fil-ġuf ta' ommok, nar u spirtu fl-ilma tal-Ġordan, nar u spirtu fil-mamudija tagħna, nar u spirtu fil-ħobs u fil-kalċej. Fil-ħobs tiegħek hemm moħbej l-ispirtu li ma jittikilx. Fl-imbejt tiegħek hemm in-nar li ma jinxtorobx. L-ispirtu fil-ħobs tiegħek u n-nar fl-imbejt tiegħek. Xaġeb fuq xoftejna, jien ngħid xaġeb fidejna. Fil-ħobs nieklu n-nar u nsibu il-ħajja. U f'omelija li Sant'Efrem jagħmel fil-ġimgħa mqazza jgħid dan il-kliem: intom tieklu lejt pur u immakulat, ħobs imtella u perfett li l-Ispirtu Santu ħejja u sajjar. Intom tixorbu mbejt imħallat bin-nar u l-Ispirtu, il-ġisem u d-dem ta' Alla. L-Ispirtu Santu għalhekk huwa dak in-nar moħbi li jaħtaf lill-ministri tiegħu, jittajjar fuq l-artal, jinżel fuq l-offerti waqt l-epiklesi. Il-ħobs u l-imbejt iridu jgħaddu mill-ħuġġieġa ta' Għejt il-50 biex jixorbu il-ġisem bid-dem tal-ħaruf
moti għalina. U hekk ukoll intom u aħna, Presbiteri, irridu ngħaddu min-nar ta' Għid il-50 biex inkunu nistgħu nibdlu il-ħobs u l-imbejt fil-ġisem bid-dem ta' Kristu. Fir-rejt tal-Kaldej din għalejk diaknu. Id-diaknu jagħmel sejħa interessanti lill-insara u jgħidilhom hekk: trement tal-biża' huwa dan il-waqt ħuti l-eżies. L-Ispirtu Santu ġej mis-smawiet jinżel fuq dan l-offerti, jikkonsagrawhom, ibqgħu bil-wieqfa, itolbu fiskiet u bir-roda. Jekk napplika dan għal misteru li qegħdin ngħixu waqt l-ordinazzjoni tagħkom, jiena wkoll ngħid trementu tal-biża' huwa dan il-waqt ħuti eżies. L-Ispirtu Santu ġej mis-smawiet ħajjinżel fuq dawn l-irġiel, jikkonsagrawhom, ibqgħu bil-wieqfa, itolbu fiskiet u bir-roda. Bħalma fir-rejt Kopt fil-bidu ta' ċelebrazzjoni id-diaknu jgħid lis-saċerdot: l-Ispirtu Santu jinżel fuqek u l-qawwa tal-għoli tagħtik bid-del tagħha, eku ta' dak li qal l-anġlu lil Marija ġewwa Nażaret. U s-saċerdot iwieġeb: l-Ispirtu Santu jikkonċelebra magħna il-jiem kollha ta' ħajjitna. Hekk nistħajjel lilkom, diaknu Patri Elija Marju, li dal-waqt irċievi il-karattru sagramentali li ma jitħassarx tad-djakunat, tgħidu fuqi l-Ispirtu Santu jinżel fuqek, il-qawwa tal-għolli tagħtik bid-del tagħha. Fi kliem il-Papa Benedetto 16, l-Ewkaristija hija Għid il-50 perenni kontinwu. U jien nagħmel tiegħi dak li stqar darba il-Qaddejs Papa Pawlu VI. X'teħtieġ il-Knisja tagħna? X'teħtieġ il-Knisja f'Għawdex? Għandha bżonn l-Ispirtu Santu. Teħtieġ l-Ispirtu Santu. Il-bżonn tal-ispinta tiegħu. Teħtieġ l-Ispirtu Santu li huwa r-ruħ tagħha, in-nifs ta' Alla, ir-rieħ tiegħu biex jimla l-qluħ tagħha. Teħtieġu biex ikun hemm il-għaqda, teħtieġu għax huwa għajn ta' qawwa interjuri, dawl, għajn ta' karizmi, paċi u ferħ. Imma l-Knisja teħtieġ Għid il-50 għax għandha bżonn in-nar li jqabbad il-qlub, il-kelma fuq fomma, id-don tal-profezija. Kif ser niksbu dan kollu? Insejb li t-tweġiba jagħtiha Benedetto 16 meta jgħid hekk: huwa permezz tas-sagramenti tal-bidu tal-ħajja nisranija, magħmudija, konfermazzjoni u l-Ewkaristija li l-Ispirtu Santu jagħmilna u li til-missier aħwa ta' Kristu membri tal-Knisja. U l-Papa San Giovanni Pawlu II jgħidilna li permezz tal-għaqda mal-ġisem tiegħu u mad-dem tiegħu Kristu jgħaddilna l-Ispirtu tiegħu. Il-Knisja titlob dan id-don divin erq ta' kull don ieħor fl-epiklesi ewkaristika. Ngħidu aħna naqraw fil-liturġija divina ta' San Ġwan Kriżostmu, aħna nsejħulek, aħna ntolbuk, ibad l-Ispirtu Santu tiegħek fuqna l-koll, fuq dawn id-doni, sabiex għal dawk kollha li jieħdu sehem fihom ikunu tisfija tar-ruħ, maħfra tad-dnubiet, komunikazzjoni tal-Ispirtu Santu. U fil-Missar Ruman iċ-ċelebrant jitlob bil-ħerqa lilna li nieklu mill-ġisem u d-dem tal-iben tiegħek, għatina il-milja tal-Ispirtu Santu biex insiru fi Kristu ġisem wieħed, Spirtu wieħed. B'hekk permezz tad-don
tal-ġisem u d-dem tiegħu, Kristu ikabbar fina id-don tal-Ispirtu tiegħu. U l-Papa Benedetto darb'oħra kompla jfisser illi huwa bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li Kristu nnifsu jibqa' preżenti u attejf fil-Knisja tiegħu, b'mod partikolari fl-Ewkaristija. Il-bidla kbira li sseħħ meta l-ħobs u l-imbejt isiru l-ġisem u d-dem tal-mulej iġġib magħha bidla mill-qiegħ fil-ħolqien li twassal sakemm fl-aħħar il-ħolqien jinbidel walla jsir kollox f'kulħadd. San Ċirillu ta' Ġerusalem jgħallem li dak li l-Ispirtu Santu jmiss iqaddes u jinbidel totalment. Għalhekk l-Ispirtu Santu idawwal, jurina lil Kristu msallab rebbieħ fuq il-mewt, jindikalna it-triq li twassalna biex nkunu bħalu, għodda tal-imħabba, għodda tal-Ispirtu Santu. Eżies ordinandi. Illum għaw ħafna li huma imxenqa għall-Ispirtu Santu. Hawn ħafna li jixtiequ jduqu il-ħlewwa, il-ferħ, il-kuraġġ, it-tama li ġejjin mill-Ispirtu Santu. Neżortakom mill-qalb tkunux burokratiċi jew funzjonarji tas-sagru għax dik tentazzjoni qawwija. M'hemmx bżonnkom bħala managers ta' xi organizzazzjoni ekklesjastika, imma kunu għalina kanali tal-Ispirtu Santu. Ożżu l-Ewkaristija li kif edna hija Pentekoste dejjiemi. Anke jekk issibu ruħkom fid-dabien tal-faqar morali, komplu sejħu fuqkom l-Ispirtu ta' Alla li ju biss għandu l-ħila iwassalkom biex tirfsu fuq l-adba tal-misteru u hekk tgħinu lilna nagħmlu l-istess passi. Il-Papa Franġisku jgħidilna tibżewx timmiraw iżjed filgħoli li tħallu lil Alla iħobbkom u jeħliskom. Tibżewx tħallu l-Ispirtu Santu imexxikom. Il-qdusija ma tagħmlekx inqas bniedem milli jint għax hi l-laqa għajn li ma bħala ta' ġejt kbir li d-dinja ma tistax tifhmu imma li jista' jsir fid-dinja. L-istat ta' ċelibat iqanqal fejk imħabba sinċira lejn Kristu il-mulej u jgħinek tgħix f'rabta sħiħa miegħu. Huwa juri quddiem kulħadd li inti ikkonsagrat lil Kristu b'mod ġdejt u għoli. Iwittilek it-triq biex tingħaqad mal-feddej b'qalbek kollha kemm hi. Jagħmlek aktar ħieles biex tingħata għas-servizz ta' Alla u tal-bnedmejn u iħaffiflek il-ministeru tiegħek fil-ħidma kollha li tagħmel fit-tnissejl tal-ġejt sopranaturali. B'hekk l-istess ħajja u mġieba tiegħek tkun dawl għal ħutek biex jaraw li Alla hu ta' min iħobbu fuq kollox u li aħna għandna naqdu lilu f'kollox u qabel kollox. Għalhekk mela, bħala sinjal li inti tajt ruħek lil Kristu Sidna, trid inti issa tistqar quddiem Alla, quddiem il-Knisja, li beħsiebek tħares dejjem iċ-ċelibat imqaddes minħabba s-saltna tas-smawiet għas-servizz ta' Alla u tal-bnedmejn. Il-mulej jgħinek biex tibqa' sħiħ sal-aħħar b'din il-fema qaddisa tiegħek. Għażiż ibnej,
qabel tersaq biex tirċievi l-ordni tad-djakunat, jeħtieġ tistqar quddiem il-poplu r-rieda tiegħek li tidħol għal dan l-uffiċċju. Mela, trid tiġi ikkonsagrat għas-servizz tal-Knisja bitqijiet ta' idejja u blotja tal-Ispirtu s-Santu. Trid bimħabba u umiltà taqdi dal-uffiċċju tad-djaknu biex tkun ta' għajnuna għall-ordni saċerdotali u għall-ġejt tal-poplu Nisrani. Trid iżżomm il-misteru tal-fidej b'kuxjenza safja kif jgħid l-Apostlu missierdna u xxandar bil-fom u bil-emejl din il-fidej skont l-Evanġelju u t-tradizzjoni tal-Knisja. Trid tħares u tħeġġeġ fejk l-ispirtu tat-talb li huwa l-ispirtu propju tal-ħajja li għalija inti dieħel, u f'dan l-ispirtu tiċċelebra bil-fedeltà kollha il-liturġija tas-sijat skont il-kundizzjoni tiegħek għal ġejt tal-Knisja, anzi għal ġejt tad-dinja kollha. Trid inti issawwar dejjem iżjed ħajtek fuq l-eżempju ta' Kristu li issa fuq l-artal ser ikollok fidejk bil-ġisem u d-dem tiegħu. Marju, ħanamilek domanda mhix ħafifa. Twiet rispett u obbedjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi? Alla li beda din l-opra tajba fejk iwassala sa tmiem. Aziz ibni, Patri Elija, qabel tersaq biex tirċievi l-ordni tal-presbiterat, jeħtieġ tistqar quddiem il-poplu r-rieda tiegħek li tidħol għal dan l-uffiċċju. Trid inti taqdi bla qiegħda l-uffiċċju tas-saċerdozju fil-grad tal-presbiterat billi taħt it-tmexxija tal-Ispirtu Santu. Tira il-merħla tal-mulej bħala kooperatur tajjeb tal-ordni tal-isqifijiet. Trid inti taqdi bil-għaqal u kif jixraq il-Ministeru tal-Kelma fix-xandejr tal-Vanġelu u fit-tifsejr tal-fidej Kattolika. Trid inti ċelebra bit-tjieba u l-fedeltà il-misteri ta' Kristu skont it-tradizzjoni tal-Knisja, speċjalment is-sagrifiċċju tal-Ewkaristija u s-sagrament tar-rikonċiljazzjoni għat-tifħir ta' Alla u t-qaddejs tal-poplu Nisrani. Trid int flimkien miegħi titlob il-ħniena ta' Alla għal poplu fdat lilek. Intu tħares bla qiegħda il-kmandament li titlob dejjem. Trid inti ngħaqad dejjem aktar ma' Kristu, il-qassis il-kbir li talilu nnifsu lill-missier bħala vittma bla teba għalina u li flimkien miegħu tikkonsagra ruħek lill-Alla għas-salvazzjoni tal-bnedmejn.
Patri għalli anke li ħanidlek dak li jett lil-Marju. ħanamillek domanda mhix ħafifa. Fiż-żewġ livelli, sew fil-livell tal-obbedjenza lill-Isqof Dioċesan u l-obbedjenza lejn is-superjur leġittimu tiegħek. Twiet patri għalija, rispett u obbedjenza lill-Isqof Dioċesan u l-superjur leġittimu tiegħek Alla li beda dil-opra tajba fejk iwassala fit-tmiem. Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu ħuti eżies lill-Alla l-Missieli jista' kollox biex fuq dawn il-qaddija tiegħu li huwa ħatar għall-ordni tad-djakunat u l-presbiterat ikkattar id-duni tas-sema. Ninslu għarkubtejna. Kristu hnina. Mule hnina. Mule hnina. Adi Samaria o Malla. Itlop għalina. Samikil. Itlop għalina. Anġli għaddisa ta' Alla. Itolbu għalina. San Giuseppe. Itlop għalina. San Elia il profeta. Itlop għalina. San Giovan Battista. Itlop għalina. San Pietru, San Paul. Itolbu għalina. Sant'Andria. Itlop għalina. San Giovan. Itlop għalina. Santa Maria Maddalena. Itlop għalina. San Stefanu. Itlop għalina. San Laurenz. Itlop għalina. Sant Ignazio t'Antiochia. Itlop għalina. Sant'Agnese. Itlop għalina. Santa Perpetua o Santa Felicita. Itolbu għalina. San George. Itlop għalina. Sant Ursula. Itlop għalina. San Girgor. Itlop għalina. Santu Istin. Itlop għalina. Sant Anastasiu. Itlop għalina.
San Basiliu, Itlob alina, San Martin, Itlob alina, San Cirillu, San Metodiu, Itolbu alina, San Benedictu, Itlob alina, San Franciscu, San Dominku, Itolbu alina, San Juan Maria Vianney, Itlob alina, San Francisc Saveriu, Itlob alina, Santa Catarina ta Siena, Itlob alina, Santa Teresa ta Avila, Itlob alina, San Juan ta Salip, Itlob alina, San George Preca, Itlob alina, intom addisin kolla ta Alla, Itolbu alina, urihnina mana, Isnani tolbuk mulej, min kuhuldeni, Isnani tolbuk mulej, min kuhuldnu, Isnani tolbuk mulej, mil meutadeyem, Isnani tolbuk mulej, blincarnazioni tiec, Isnani tolbuk mulej, bilmeutul aumin tiec, Isnani tolbuk mulej, bilmigiata li Spiritus Sanctu, Isnani tolbuk mulej. midim bin, Ismanani tolbuk mulej, meşir knisja tiec u harisa, Ismanani tolbuk mulej, zom il-Papa u l-ordnijiet kollha tal-Knisja fir-rabta mqazza tiegħek. Ismanani tolbuk mulej, Għati paċi u ftehim tassew lil popli kollha. Ismanani tolbuk mulej, Għawina u ħarisna fis-servizzi mqaddes tiegħek. Ismanani tolbuk mulej, Birek dawn il-mażulin tiegħek. Ismanani tolbuk mulej, Birek u qaddes dawn il-mażulin tiegħek. Ismanani tolbuk mulej, Birek qaddes u ikkonsagra dawn il-mażulin tiegħek. Ismanani tolbuk mulej, Ġesu iben Alla l-ħaj. Ismanani tolbuk mulej, Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana. Kristu il-qattal tagħna. Inqumu bil-wieqfa. Nibqgħu għarkubtejn.
ilqa mulej Alla it-talb tagħna fil-ħnina tiegħek wettaq fit-tieba u bil-għajnuna tiegħek dan li sejrin nagħmlu bil-ministeru tagħna. Pierek u qaddes lil dawn illi fil-fema tagħna jidrilna li għandna nofruhom għal qadej tal-ministeri imqazza bi Kristu Sidna. Amen. Inqumu bil-wieqfa. Kun maħna nitolbuk u Alla li tista' kollox, inti tagħti l-grazzjej tqassam il-karigi fil-gradi tagħhom u tqiegħed l-uffiċċji kollha kull wieħed fl-ordni tiegħu. Waqt li tibqa' l-istess fik innifsek, int kollox iġġedded, tħejjej kull ħaġa sa minn dejjem bil-providenza tiegħek u kollox tqassam f'waqtu skont il-ħtieġa ta' żmien bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa il-kelma, il-qawwa u l-għerf tiegħek. Int lill-Knisja tiegħek li hi l-ġisem ta' Kristu tagħnija b'kull xorta ta' grazzi taqqada fir-rabta flimkien bil-ħafna membri tagħha u bl-Ispirtu Santu tagħmilha ġisem wieħed baqda tal-għaġeb, inti tagħtiha li tikber, tinfirex u toktor hekk li tkun it-tempju ġdejd tiegħek. Għalhekk inti waqqaft fija ministeru għaddejs imqassam fit-tliet gradi ta' ministri u għamilthom għaddejja ta' ismek bħalma fil-bidu kont għażilt lill-uliet Levi biex jaqdu fit-tabernaklu imqaddes ta' qabel. Fil-bidu tal-Knisja tiegħek l-Apostli ta' ibnek imnebħejn mill-Ispirtu Santu għażlu 7 irġiel ta' fama tajba biex jgħinuhom fil-qadej ta' kuljum. Ħalli huma jkunu jistgħu jingħataw aktar għat-talb għax-xandir tal-kelma. U lil dawn l-irġiel magħżula wara li talbu u qiegħdu idejhom fuqhom ħallewlhom f'idejhom il-qadej tal-imwejjed. Ħares ukoll mulej bħarsa tasliem lejn dan il-qadej tiegħek li aħna bl-umiltà ta' qalbna qegħdin nikkonsagrawh lilek bħala djaknu ħalli jaqdi fuq l-artali imqazza tiegħek. Ibad fuq u nitolbuk mulej l-Ispirtu Santu biex iqawwih bis-7 doni tal-grazzja tiegħu ħalli jaqdi bil-fedeltà il-ħidma tal-ministeru tiegħu. Jalla tikber fih kull xorta ta' virtu jimtela bimħabba safja, ikollu ħerqa għal-morda u għal-fqar, ikun irżejn fit-tħaddejm tas-seta tiegħu, iħares il-bjuda ta' ruħu u jimxej fuq it-tagħlim tiegħek.
ħatkun l-imġiba tiegħu. Xhieda sabiħa tal-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Biex bl-eżempju ta' ħajtu iqanqal il-poplu għaddejs tiegħek ħalli jsir jixbħu. Għamel li jibqa' sal-aħħar qawwi fi Kristu b'kuxjenza li jkollha dejjem kelma ta' tifħir għalih. U wara li fuq l-art ikunex bħala ibnek li ġi fostna mhux biex ikun moqdej imma biex jaqdej, ikun jistħoqlu imbagħad fis-sema isalta miegħu. U ju Alla u li miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
kun magħna mulej Misser Qaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Minnek id-dinjità li għandu kull bniedem. Inti tqassam il-grazzji kollha. Bejk kollox jimxi l-qudiem, kollox jitqawwa. Int biex issawwar poplu saċerdotali fiħdanu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu tqassam f'ordnijiet diversi il-ministeri ta' Kristu ibnek. Sa minn żmien il-Patt il-qadejn britej mistiċi twaqfu l-uffiċċji u kotru. Għalhekk meta qiegħed lil Mosè u lil Aaron biex imexxu u jqazzu il-poplu, għażilt irġiel oħra ta' dinjità u grad inqas minnhom biex imseħbejn magħhom jenuhom fil-ħidma tagħhom. Hekk fid-deżert inti xerriet l-ispirtu ta' Mosè fir-ruħ ta' 70 raġel bil-għaqal biex hu bil-għajnuna tagħhom seta' jmexxi aħjar il-poplu tiegħek. Hekk ukoll inti xerriet fuq ulied Aaron il-milja tas-saċerdozju ta' missierhom biex seta' jkun hemm qatt biżżejjed ta' qassisejn skont il-liġi għas-sagrifiċċji fis-santwarju li kienu ġbija u del tal-ġejt li kellu jiġi. Fl-aħħar nett imbagħad Misser Qaddejs, inti bagħt fid-dinja lil-libnek, lil Ġesu, l-Apostlu u l-qassejs il-kbejr tar-reliġjon li nistqarru. U bl-Ispirtu Santu offra lilu nnifsu lilek bħala vittma safja u sieħeb fil-missjoni tiegħu lill-Apostli imqazzejn fil-verità u żidilhom bħala sħabhom irġiel oħra biex ixandru u jwettqu il-ħidma tas-salvazzjoni fid-dinja kollha. U issa lilna wkoll dajfejn kif aħna għatina n-nies li neħtieġu biex jenuna aħna u naqdu is-saċerdozju apostoliku. Għati nitolbuk missier li tista' kollox id-dinjità tal-ordnej tal-presbiterat lil dan il-qaddej tiegħek. Ġeddet fih l-ispirtu tal-qdusija. Għamilu Alla li jilqa' minn għandek l-uffiċċju tat-tieni grad jgħozzu u jżommu għal dejjem. U bl-eżempju ta' ħajtu idaħħal ir-rażan fl-imġieba. Jalla jkun ħaddiem tajjeb li jaħdem ejt mal-ordini tagħna biex it-tagħlim tal-Vanġelu bix-xandir tiegħu jagħmel bil-grazzja tal-Ispirtu Santu kottra ta' frott fi qlub il-bnedmejn u jasal sattru fl-art kollha. Ħajkun flimkien magħna amministratur fidejl tal-misteri tiegħek biex il-poplu tiegħek jiġġedded bil-ħasejl tat-tiġdejt ġdejt tal-mamudija u jkollu l-ikel tar-ruħ mill-artal tiegħek u l-mitinbejn jiksbu mill-ġdejt il-ħbiberija miegħek u l-morda serħan u faraġ fil-mart tagħhom. Ħajjissieħeb magħna biex jitolbuk tħen għal poplu fdat lilu u għad-dinja kollha. Hekk il-ġnus jinġemew il-koll fl-imkien fi Kristu u jisiru il-poplu wieħed tiegħek li jilħaq il-milja tiegħu fis-saltna tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħix u saltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
hu l-Evanġelju ta' Kristu li issa inti fid-dmejr li xandar qis li temmen dak li taqra fih, tallim dak li temmen u tgħix dak li tallim. Il-Mulej Ġesu Kristu li l-missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħalli tqaddes il-poplu nisrani u toffri is-sagrifiċċju lill-Alla ħabib tiegħi. Żomm din ilqa l-offerta tal-poplu għaddejs li se jrissil lill-Alla. Ifhem sew dak li ser tagħmel. Tagħmlux bla ddoġġ u tagħmlux brutina għax dik marda tagħna. Fassal ħajtek fuq dak li ser ikollok f'idejk u għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu kif iġib ismek.
Nbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu li fit-tibitek tajtna l-ħobs li nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Nbierek Alla l-dejjem. Nbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu li fit-tibitek tajtna l-imbejti din nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minsir għalina x-xorb tar-ruħ. Nbierek Alla l-dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla, inti rid li l-ministri tiegħek jaqdu l-artal imqaddes u l-poplu tiegħek. Għamel li bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek, is-servizz tagħhom ikun dejjem jogħġbok u fil-Knisja tiegħek jagħmel frott li jibqa' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfew qlubna l fuq. Nerfowhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Inti konsagrajt lill-ibnek il-waħdieni bl-Ispirtu Santu u għamiltu il-qassejs il-kbejr tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. U biħsieb li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozju waħdieni tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għaxu mhux biss iżejjem b'saċerdozju regali lil poplu biksub minnu, imma wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jagħżel lil xi ħud u bit-tqiegħed tal-idejn isiħibhom miegħu fil-Ministeru Qaddejs tiegħu. U huma f'ismu iġeddu s-sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem fl-ikla tal-għid li jħejju għall-uliedek, imexxu bl-imħabba il-poplu Qaddejs tiegħek, jgħixuh bil-kelma tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti.
huma jiddedikaw ħajjithom għalejk was-salvazzjoni taħuthom. Iħabirku ħalli jsiru ġbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidej u tal-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisejn kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir inkantawlek. Missir ħanejn mit-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna ilqa u birek dall-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett għall-Knisja tiegħek qaddisa u Kattolika. Għatija sliem ħarisa għaqada mexxija mad-dinja kollha flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqlej mal-isqfijiet kollha li jħaddnu u jistqarru il-fidi vera u kattolika li għaddewlna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dawk kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek huma wkoll joffru dan is-sakrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw huma jresqu t-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġin Marija, Omma Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-apostlu l-martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrija, Ġakbu, Ġwanni, Tummas, Ġakbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmunu, Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprianu, Lawrenz, Krisogonu,
Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan u tal-qaddisin tiegħek kollha għal-merti u t-talb tagħhom għejna f'kollox u ħarisna. Il-qa nitolbuk mulej dill-offerta tagħna tal-familja kollha tiegħek. Nofru ilek ukoll fisem il-qaddija tiegħek li jogħġbok tressaq għall-ordinej tal-presbiterat u tad-djakunat. Fil-ħnina tiegħek ħarsilhom id-dunej li tajtum u għamil li bil-għajnuna tiegħek jaqdu sew u bil-frott l-uffiċjej li jient għażiltilhom għalihom bi Kristu Sidna. Bierek u Alla nitolbuk dill-offerta. Għamil li tkun kollha kemmej tiegħek wettaqa qaddisa il-qaħħa biex issir għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-għażejs Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħa il-ħobs fl-idejn qaddisa u mbierka tiegħu, refa' għajnejh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr, bierek, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismej li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-iklam ħadan il-kalċi għażejs fl-idejn qaddisa u mbierka tiegħu, reġa' rat il-ħajr bierek tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċej ta' demmej tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom wal bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej. Għalek mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddejs tiegħek, aħna u namlu dan b'tifkira tal-passjoni imqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet, tat-tluħ glorjus tiegħu fis-sema, nofru lis-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġejt li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddejs tal-ħajja ta' dejjem, il-kalċej tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa tat-tjieba u sliem, il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offertej tal-qaddej ġus tiegħek qabel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li joffrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddejs vittma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk u Alla li tista' kollox, għamel li l-anġelu qaddejs tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem imqaddis ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda taslim. Ħenna għalihom mulej, u għati lilhom u l-dawk kollha li jistrieħu fi Kristu ilena id-dawl l-islim bi Kristu Sidna. Lilna wkoll mitimbin qaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħna tiegħek, ħatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostlu marti tiegħek. Ġwanni, Stefnu, Mattija, Barnaba,
Ignazio Alessandro Marcellino, Pietro Felicita Perpetua, Agata Lucia, Agnese Cecilia, Anastasia u tal-qadisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna, iżda ħnina l-maħfa tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulej jiddejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġejt kollu, timlih bil-ħajja, tbierku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu. Lilek Alla mis-siliet issa kollu, flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kol ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Tiġi saltinate, ikun dak li trid inti. Obżna ta' kuljum. Bittana, afrilna, idno bittana, alma, aħna l-kolna aħru. Għatija lina, Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tijek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Jassadna l-qawa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jiet l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li inti trejt fija. Inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjen dawk mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tħol taħt is-saqaf tiegħi, iż-żejt bis kalma waħda u ruħi tkun imfejqa.
nitolbu. Għamil mulej li din il-vittma qaddisa li aħna offrejnilek u bija tqarbilna tqaddes is-saċerdoti tagħna u l-qaddejja tiegħek kollha biex ikunu dejjem maquda miegħek fl-imħabba u jistħoq ilhom jaqduk kif jixraq bi Kristu Sidina. Amen. Monsignor Mario Grek, aħna fisem il-provinċja nixtiequ nirringrazzjawk minn qalbna tal-li aċċettajt li tordna bħala presbiteru li ħuna patrelija. Ekku f'dal-moment żgur li nirringrazzjaw lilek, nirringrazzjaw id-dioċesi, il-parroċċja tal-Arb fejn trabba u hekk nirringrazzjaw mod partikolari illum lill-missier patrelija Joseph Mifsud illi żgur li bħalissa fis-sema flimkien mommu qed jifraħ jara lil libnu saċerdot. Nirringrazzjaw wkoll minn qalbi l-Patri Domin kien is-surmas tiegħu u wkoll ma nistax ninsa lil Patri Manuel x'Kembri kien provinċjal issa wkoll mejjed illi wkoll mis-sema qed jifraħ din l-ordinazzjoni. Ekku minn qalbi nirringrazzjaw lid-dioċesi u jalla kif id-dioċesi tkompli titfawwar vokazzjonijiet saċerdotali u anki reliġjużi. Grazzi minn qalbi. Nitolbu l-barka ta' Alla. Però qabel ma nagħtikom il-barka nixtieq insellem lil ħija fl-Episkopat l-Isqof Buġejja. Huwa dejjem pjaċir tagħna, pjaċir tiegħi illi meta tkun fostna tissieħeb magħna fit-talb. Huwa sinjal estern tat-talba kontinwa interjuri tagħna lejk. Jiena u int f'kuntatt imma n-nies mhumiex, imma nassigurak li l-poplu Talla jsegwi l-aħbarijiet jaf x'ikun għaddej xi ftehim fil-Libja, tajjeb, u allura nkunu wkoll ippreokkupati bejk. Imma allura nippruvaw insostnuk bit-talb tagħna u bl-imħabba tagħna. Imma qabel ma nikkonkludu permettuli ngħid kilma un saluto al parroco e ai presbiteri che arrivano da lontano, non tanto lontano, ma dalla parrocchia di Maria della Pace, no? Regina Pacis, nelle Marche, dove il nostro diacono Mario ha fatto l'anno intermediario. Ieri sera, non so se voi l'avete capito perché era maltese, ma lui l'ha sottolineato, ha detto che l'esperienza è stata una tale esperienza forte, non so forse perché c'era il terremoto, ma non soltanto quello, che ha lasciato delle tracce, delle marche anche sulla sua vocazione. Io vi ringrazio lei, i presbiteri, anche dicono che ci sono dei laici, per l'accoglienza generosa che avete offerto non soltanto a Mario, ma a tutti noi. Grazie di cuore. Il-mulej ma'kum. Miegħek ukoll. Nitolbu l-barka ta' Alla. Alla li waqqaf u jmexxej il-Knisja iħariskom dejjem bil-grazzja tiegħu biex bil-fedeltà kollha taqdu il-ministeri li jażilkom għalihom. Amen. Jagħmilkom għaddejja u xhieda fid-dinja tal-imħabba, tal-ispirtu tiegħu, tal-verità tiegħu, ministri fidilej tal-Knisja tiegħu. Amen. U jagħmilkom tassew raja li tagħtu lil fidilej il-ħobb sħaj u l-kelma tal-ħajja biex dejjem aktar jikbru fil-għaqda mal-ġisem ta' Kristu. Amen.
u lilkom il-koll li tinsabu għaw miġbura, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ir-roda ħajr lil Alla.